Miex ġmielu x-xogħol fuq il-bini mill-ġdid ta' triq rurali fi Chadwick Lakes, b'kollaborazzjoni bejn Infrastructure Malta u l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma. Ix-xogħol li qed isir u intis biex isaħħaħ il-ħajt tal-banijiet li minnhom jgħaddi l-ilma tax-xita, filwaqt li qed jissaħħu l-pedamenti għat-triq biex tiżdied is-sigurtà u l-aċċessibilità. Dan ix-xogħol beda wara li parti mit-triq fl-inħawi ta' Witil Qlejja u fl-inħawi ta' Slampa fir-Rabat ċedew. Fl-aħħar snin partijiet mill-ħajd li kien jinforma wieħed mill-akbar baċiri tal-ilma f'Chadwick Lakes ċeda minħabba ċaqliq u erożjoni madwar il-pedamenti tiegħu. Dan wassal biex parti mit-triq li tiskorri eżatt mal-ġemb ta' dan il-baċir ċediet u ntilef l-aċċess minn parti għall-oħra. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli u l-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet, ġie spjegat li biex jiġi evitat ir-riskju li l-kumplament tal-ħajt ikompli jċedi wara xi maltempata. Il-kumplament tal-ħajt li jżomm mit-triq u li jforma l-baċir qed jiġu ristrutturati mill-qiegħ. Ix-xogħol jinkludi bini ta' żewġ ringili ta' kolonni fl-art li qed jintużaw biex isaħħu l-art eżistenti li tifforma il-ġemb tal-baċir. B'kollox qed jinbnew 180 pilastru li huma neċessarji biex joffru pedamenti sodi minħabba li l-ġeoloġija f'din iż-żona ikkaratterizzata minn tafal u blat kemm xejn dajjef. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapjano spjega li l-baċir li fuq u għaddej ix-xogħol jesa mal-35,000 metru kwadru ta' ilma li jagħmlu użu minnu il-bdiewa tal-madwar. Bħalissa qed isiru xogħlijiet ta' ripristinar, xogħlijiet li jiżguraw il-saħħa u s-sodezza ta' din it-triq sabiex dan il-baċin ikun jista' fil-futur jibqa' jintuża u jieħu il-volum massimu tiegħu ta' ilma u bekk inkomplu ngħinu is-settur agrikolu fl-erja ta' Witil Qlejja. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steven Lul innota li lilin mill-aspett infrastrutturali tal-proġett qed tingħata importanza qawwija lill-ambjent u s-sostenibilità. Dan huwa proġett tipiku li Infrastructure Malta qiegħda timbotta l qudiem, proġett infrastrutturali ma fl-istess ħin jagħti importanza qawwija għall-ambjent u għas-sostenibilità. Qegħdin naraw hawnhekk proġett li qed isir kollaborazzjoni tajba ħafna ma' l-Energy and Water Agency pereżempju fost ukoll numru ta' entitajiet oħrajn. Irridu naraw aktar proġetti bħal dawn illi ipoġġu l qudiem l-ambjent u l-infrastruttura flimkien. Ix-xogħol qed isir taħt il-monitoraġġ tal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi u s-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali.